Sal-aħħar ta' din is-sena l-Gvern se jippreżenta żewġ politiki ġodda dwar il-ħaddiema barranin u t-turiżmu. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet wara diskors tal-Baġit bit-tema Pajjiż ta' kwalità fil-Berġa ta' Kastilja. Il-kwalità u mhux il-kwantità kien il-messaġġ prinċipali li għadda il-Budget 2025 li tħabbar it-tnejn filgħaxija fil-Parlament. Dr. Abela sostna li b'dan il-Budget se jgawdi pajjiż ħieħ bit-tnaqqis tat-taxxa aktar minn dak li kien imwiegħed fil-manifest elettorali b'din il-miżura soċjalista li se tolqot b'mod partikolari lil-middle class. Illum ridna li dawk l-isfidi nartikolawhom u niftħu triq il-qoddim bl-ewwel miżuri jiġu imħabbra. Dak lem illum fil-budget huwa il-bidu u mhux it-tmiem ta' action plan strateġiku. Fil-ġranet illi ġejjin se nkunu qegħdin invaraw numru ta' action plans tematiċi għall-isfidi maġġuri li għandu pajjiżna qudiemu fil-waqt li se nkomplu nispjegaw kif l-investiment li hemm fil-budget ser jitrasforma ruħu f'miżuri u inizjattivi ġodda favur il-poplu tagħna. Dan apparti żieda ta' €250 għal kull wild fi Children's Allowance, żieda fil-pensjonijiet tal-10 sena konsekuttiva u se tingħata fost il-kol addizzjonali li se tolqot lil madwar 100,000 familja. Il-Prim Ministru sostna li għar-raba sena konsekuttiva il-Gvern Laburista se jissussidja għal darb'oħra l-kontijiet tad-dawl u l-fuels fost l-oħrajn. Hawnhekk u semma kif dan qed jingħata grazzi għat tkabbir ekonomiku b'saħħtu li sar u mistenni jkompli jagħmel pajjiżna. Dr. Abela qal kif matul din il-ġimgħa il-Ministri se jippreżentaw il-pjani tagħhom b'dak li se jwettaq il-Budget 2025. Illejla l-Gvern ħabbar sensiela ta' miżuri li jolqtu pożittivament lil familji Awċin u Maltin għaliex aħna gvern li huwa pro-family. It-tax cut li ħabbarna hija l-ikbar waħda fl-istorja ta' pajjiżna. Tfisser 18,000 ruħ illi sallum il-ġurnata kienu qegħdin iħallsu l-income tax illi s-sena d-dieħla jfisser li dawn mhumiex se jkunu qegħdin iħallsu ċenteżmu wieħed fit-taxxa ta' dħul. Kull ħaddiem f'dal pajjiż ifisser illi mill-inqas se jkun qed jara l-ewwel €1,000 fix-xahar taqlieħ li jkunu kompletament eżentati mit-taxxa fuq id-dħul. Il-Prim Ministru sostna li dan il-budget joħloq distinzjoni minn fuq dawk preċedenti hekk kif il-Gvern se jindirizza l-isfidi. Dr. Abela jsostni li l-Gvern immexxi minnu jisma' u jaġixxi dwar l-isfidi hekk kif dan u Gvern li wettaq. Min-naħa tiegħu Deputat Prim Ministru u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg innota kif fi żmien Gvern Nazzjonalista fl-2008 l-akbar wedda tiegħu dakinhar kienet dik li titnaqqas it-taxxa iżda f'5 snin ma sar ġdin. Bi Gvern Laburista kellu jkunu li jnaqqas it-taxxi u dan f'perjodu meta d-dinja għaddejja minn kriżi bla preċedent. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana sostna li dan il-budget juri il-kredibilità u l-abilità ta' Gvern Laburista intqal li s-sitwazzjoni ferm differenti minn żmien Gvern Nazzjonalista e kif dakinhar il-budget kien jitkellem dwar problemi finanzjarji.